Merħba tfal għal din is-sessjoni ta' qari bil-Malti miegħi Morin. Illum għandi l-istorja Irranġajtni għal festi b'kitba ta' Simon Bartolo u l-illustrazzjonijiet ta' William Kalleja. Pubblikazzjoni ta' l-Uffiċċju għal Wirt Kulturali Intangibbli bil-kollaborazzjoni tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Letterizmu. Qabel ma nibdew il-qari tal-istorja, ser naqralkom il-ħarsetta u din tgħidlek. Żewġ titfal mill-Kanada jiġu jqattaw sajf ma' kuġinietom f'Malta biex flimkien igawdu ix-xemx u l-baħar. In-nanna tispjegalhom dwar l-elementi varji li joħolqu il-festi sbieħ tagħna. Niskopru magħhom it-tradizzjoni tal-festa Maltija u dak li jagħmilha unika bħall-lob tan-nar, l-ikel varjat, il-banda, l-armar kif ukoll l-elementi ta' ġewwa, kemm li jkun hemm fil-Knisja u kif ukoll f'qalbna. It-tiju jgħallimhom kelma ġdida, intangibbli. Imma mbagħad li żar waħda mill-kuġini tintelef waqt il-festa tar-raħal li jkunu fih. Tgħid fejn setet marret? Ejja niskopru flimkien. Kemm kienu kuntenti l-kuġini li fl-aħħar irnexxielhom jiltaqgħu? Dak is-sajf ma kienu se jinsew qatt għax Ava u Colton ġew Malta biex iżuru lil nannithom Francina u lil bqija tal-familja, inklużi l-kuġini Pawlu u Marija li kienu tamparhom. Xi pjaċir li setgħu jmorru l-baħar kuljum praċett? Kemm sabiħa x-xemx ta' Malta, tenniet Ava li ta' 8 snin kienet sentejn iżgħar minn huwa. Marija li kienet sena ikbar minnha ikkorreġita u spjegatilha li xemx waħda biss kien hemm l-istess xemx li kienet tisreġ fuq Malta kienet tisreġ ukoll fuq il-pajjiżi l-oħrajn kollha tad-dinja. Colton qabel li xemx waħda biss kienet teżisti iżda skontu ma tantx kienet tiżreġ f'pajjiżu. Il-Kanada huwa pajjiż fejn jagħmel ħafna ksieħ għalkemm hija l-istess xemx f'Malta tidher isbaħ u ikbar. Pawlu li kien l-ikbar wieħed fosthom avżahom biex ma jmerux lill-oħtu Marija għax dik ridet tkun bħan-nanna tifhem f'kollox u apparti minn hekk l-għada kienet il-festa tagħha. Mela inti mhux mejju taraq sninek? Staqsiet iċkejkna Ava. Iva, weġbita Marija bil-paċenzja kollha. Hija mhux għall-birthday qed jirreferi imma għall-festa ta' Santa Marija. Imbagħad spjegatilhom li din kienet il-festa ta' isimha. Mhux ta' jum twelida, għaltilhom li hawn 8 inħawi li jiċċelebraw din il-festa. Meta l-oħrajn staqsew li ma kienu Marija ammettiet li ma setax tiftakarhom kollha u huwa beda jinkija u jgħid imbasta taf kollox, imbasta l-festa tiegħek. Jien qatt ma għadt li naf kollox ħi, irrabjat Marija. Colton u Ava bdew jitħu bihom. Marija malajr ikkalmat u għalkemm Pawlu prova jkompli jinkija billi jgħidilha li l-festi. Colton u Ava bdew jitħu bihom. Marija malajr ikkalmat u għalkemm Pawlu ipprova jkompli jinkija billi jgħidilha li l-festa tiegħu kienet iktar importanti minn tagħha, hija bdiet titħaq mal-kuġini għax kienet taf toħodha ċajta. Imma l-kuġini qabdithom il-kurżità għalfejn Pawlu kien qed jgħid li l-festa tiegħu kienet iktar importanti. Pawlu spjegalhom li San Pawl kien il-qaddies patrun tal-pajjiż kollu. Marija ma rriditx titlef opportunità li turi kemm taf u malajr qaltilhom li fil-Bibja naqraw li ix-xini li kien fuq San Pawl kien inkalja Malta u huwa kien ikkonverta l-Maltina reliġjon Nisranija. Wow! Staġbu l-kuġini tal-Kanada li Malta kienet imsemmija fil-Bibja fil-waqt li pajjiżhom tant kbir ma kienx. Marija ma waqfitx hemm u komplet taqsam l-erf tagħha magħhom.
Il-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl tiġi ċċelebrata fi frar, għaltilhom Marija, u imbagħad żiedet tgħid li saħansitra ġiġi fogu fil-port il-kbir ikun hemm. Ġiġi foku minu? Staqsiet Ava. Wara li daħku kemm felħu Pawlu spjega li ġiġi fogu kien il-lob tan-nar. Ava berqet għajnejha u qalet fireworks. Is-suġġett tal-festa tant interessawhom u affaxxinawhom lill-kuġini tal-Kanada li ma rridux jieqfu jitkellmu dwaru. Tant ridu jsiru jafu kollox malajr li spiċċaw jibbombardjaw lil Pawlu u Marija barrax ta' mistoqsijiet. Kemm hawn festiv Malta għawdex? Hawn kważi 100 festa b'kollox. Hemm festa għal kull isem? Ma nafx, ma naħsibx. Jien qatt ma smajt dwar festa ta' Sant'Ava jew San Coltin. Dwar San inħarqu bix-xems smajt żgur, jekk ma nidħlux ftit fid-dell. Xi jiġri eżatt fil-festi. Minn kollox ikun hemm il-banda u ħafna rmar sabiħ, tkun atmosfera inkredibbli mimlija ferħ u ġmiel. Kulħadd jista' jmur titħallas biex tidħol. Iva, mela, kulħadd jista' jmur kbar u żgħar. Tista' tattendi l-attivitajiet kollha bla ma tħallas xejn, għax ix-xogħol kollu jsir b'mod volontarju u għax jinġabru l-flus għall-festa matul is-sena. Ikun hemm xi ikel tajjeb. Tiċċajta, kollox tajjeb ikun hemm, staqsi lil ħija għax dak saqqiq. Iva, imma li mill-isbaħ festa? Tar-raħal tagħna, ovvjament. Ara, għada se niklu kollant in-nanna u l-aħjar li tkompli tistaqsu lila għax dik verament taf kollox. L-għada kielu fil-bitħa tan-nanna Franzina. Fuq il-mejda kien hemm galletti ġbejniet għeneb bajtar u ħobs. U dan kollu qabel ma qabad ħireġ l-ikel li kienet sajret in-nanna. Kielu biċċa mqarrun il-ġmil tagħha u mbagħad laħam bil-patata l-forn. Fl-aħħar kellhom kejk ta' ċikkolata u ġelat ukoll. Kollha ħassewhom se jisplodu bl-ammont enormi ta' ikel li kielu. Franzina kienet nanna tipika Maltija. Titimak sama timlik u mbagħad terġa' titimak ftit oħra. Għandi biskuttini tar-raħal vera tajbin. Għaltilhom bit-bissima, tridu dduquhom? Le, għajtu t-tfal kollha flimkien, daqshekk ikel nanna, għax se ninfaqgħu. Imbagħad talbuha tgħidilhom daqsxejn dwar il-festa Maltija. Isbaħ din, weġbit Tommy, x'tixtiequ tkunu tafu? Kollox. In-nanna qaltilhom kull ma kienet taf dwar il-festa ta' barra u l-banda u dwar il-festa ta' ġewwa wkoll. Qaltilhom dwar it-tradizzjonijiet kollha. Il-festa tinvolvi ammont kbir ta' xogħol volontarju, jiġifieri kulħadd, irġiel, nisa, żgħażagħ u tfal, jaħdem bla ma jitħallas. Għax fil-verità il-festa hija festa tal-komunità. F'qalb kulħadd ikun hemm biss għan wieħed li l-festa tkun sabiħa kemm jista' jkun u jirnexxielhom tafux għax il-jiem tal-festa jkunu l-isbaħ jiem ta' kull lokalità. Dik li nsejħu l-festa ta' barra, pereżempju, tinkluda ħafna xogħol ta' volontarjat fuq l-injam u fuq id-drab. Bħala xogħol ta' drab ikun hemm il-pavaljuni, il-bandalori u l-bnadar. Dawn jimlew u jissebħu kullimkien. Bħala xogħol tal-injam hemm il-pedestalli, il-kolonni, il-planċier. Fil-festa ta' barra hemm ukoll xogħol ta' dawl, ta' mużika, ta' nar, fost affarijiet oħra. Fejn tidħol il-banda, it-tfal jibdew jitgħallmu l-istrumenti li jażlu minn età żgħira. It-tagħlim isir b'xejn mill-volontiera biex imbagħad wara ftit dawn it-tfal isiru bandisti u jdoqqu l-marġi tal-festa u joħolqu dik l-atmosfera festiva li ejja nammettu mingħajrha il-festa ma tkunx vera festa. F'bosta rħula hemm żewġ festi jew festa waħda imma b'żewġ banet. Dan joħloq element kompetittiv
u daqsxejn ta' pika biex bekk dak li jkun ikompli jistinka u jagħmel l-aħjar li jista' u l-festa tkun dejjem iktar brijuża u sabiħa. Bla dubju, il-qofol tal-festa huwa dak li jsir fil-Knisja. L-hekk imsejħa festa ta' ġewwa. Il-Knisja Kattolika tħaddan il-mumenti ta' katakezi u liturġija, kif ukoll iċ-ċelebrazzjonijiet festivi li huma turija tal-fidi tal-Maltin u l-Awċin. Il-lob tan-nar, jew biex nużaw il-kelma propja il-piroteknika, ilu li beda f'pajjiżna iktar minn 100 sena, meta fil-festi li kienu jsiru dak iż-żmien kienu jinstemaw il-ħsejjes tal-bomba. Illum dan żviluppa f'ħafna kategoriji u tipi bħal ngħidu aħna l-blal, l-isfejjer, id-disinji, il-mortali tal-kulur u tant oħrajn. Apparti mill-ġmiel viżwali in-nar għandu l-element tal-ħoss ukoll. Il-ħsejjes varji tal-piroteknika huma assoċjati mal-festi tagħna u jagħtu lil kull festa dik il-laqta brijuża. Hawn min saħansitra jaf jimita dawn il-ħsejjes bħalqu. Il-kelma ġigġi foku ġejja mit-Taljan gioco di fuoco li tfisser propju lob tan-nar. Għal ħafna nies il-festa ma tkunx kompluta mingħajr in-nar. Bħal kull xogħol ieħor li għandu x'jaqsam mal-festa, dawk li jaħdmu fin-nar jagħmlu hekk fuq bażi volontarja. Għalkemm fl-isem popolari tal-piroteknika nsibu l-kelma lob, in-nar mhux ta' min jilgħab miegħu għax jista' jkun perikolus. Aħjar inħalluh f'idejn dawk li jifhmu. It-tfal staġbu b'dawn it-tradizzjonijiet marbuta mal-festa bilkemm ridu jemmnu li biex dawk il-ftit jiem tal-festa jirnexxu kien jinvolvi ħafna xogħol minn prattikament mijiet ta' nies matul is-sena kollha. Imbagħad missier Marija u Pawlu għalilhom li dawn l-affarijiet kollha li kienet semmiet nannithom kienu biss manifestazzjonijiet ta' dak li kienet verament il-festa. Spjegalhom li l-ikel u l-murtali u l-banda u l-bandalori u l-pavaljuni u l-affarijiet l-oħra kienu jinvolvu ħafna xogħol bħala turija ta' dedikazzjoni u d-devozzjoni li l-poplu tagħna kellu lejn il-Knisja u lejn il-qaddisin. Il-festa vera dik li tbaqbaq fi qlubna ma tidirx u ma tinstemax. Ma tidirx, staġeb Colton, għalfejn ma tidirx, staqsiet Ava. Għax intangibli, għalilhom tijhom, x'jiġifieri, staqsew l-erba' titfal flimkien. It-tiju spjegalhom li l-festa hija parti mill-wirt intangibli ta' pajjiżna. Għalilhom li dan il-wirt irridu nkunu aħna li nibżgħu għalih. Imma aħna kif sridu nibżgħu għalih jekk ma jidirx u lanqas biss nafu x'inhu? Ipprotestat Marija. In-nanna li ma kienet tuża kliem tqil u li kienet taf tispjega aħjar minn Bena Viktor, għaltilhom li meta jmut xi ħadd ġeneralment iħalli il-wirt lill-familja. Dak li jkun tiegħu isir ta' wliedu wara li jmut. Il-festa hija wirt pajjiżna. Meta jmutu dawk ta' qabilna, iħallu kollox lil ta' warajhom. L-antenati tagħna kienu jiżviluppaw it-tradizzjonijiet Maltin u għaddewhom lil uliedhom u lil ulied uliedhom. Il-festa kienet waħda minn dawn it-tradizzjonijiet. Naturalment, it-tfal kienu affaxxinati b'dan kollu, talmu differenza bejn wirt kulturali intangibli, jew kif sejħitlu n-nanna wirt kulturali ħaj, li jiġbor fih affarijiet bħalana, espressjoni, festeġġjamenti u ritwali, u l-wirt kulturali tangibli jew li tista' taraħ bħal l-istatwi, il-knejjes, il-kniepen, etc. Jiġifieri ħanifhem sew, qal Pawlu. Il-ħobża tal-Malti pereżempju hija xi ħaġa li nistgħu narawha u nikluha, allura hija tangibbli. Ekku qabel miegħu missieru, il-wirt kulturali intangibbli huwa il-mod kif issir il-ħobża, il-proċess ta' kif issir il-ħobż tal-Malti. In-nanna staqsiethom jekk qatt kienu semgħu il-kanzunetta Il-festa ta' Mary Rose Malija
Pawlu kien pront ħareġ il-mobile u saba fuq YouTube. Din il-kanzuletta issa kienet spiċċat parti mill-kultura Maltija. Bandalori kollha l-wien, karti żgħar ma' kullimkien u bajt, imqaret, palijiet, sparar bħal tagħna m'hawn imkien. It-tfajliet u l-ġuventu libsu qomos kull kulur, mal-briju u l-qbiż, hemm rax ġej, għajat u daq il-marċa d-dej. Ara ftit il-tat-trumbetta qisu laħaq kapural, kemm hu goff tal-kurunetta dawn tal-banda kollha qsar. Isma' xtajat Margherit, karamelli tal-penit, solt erba' mela nixtru tnejn għalik għal George għal Rita xejn. Trid nixtrilek xi ġelat? Wajma din kemm ġej suħat tassew Mari m'għandix aptit inħossni ntlejt b'dak l-istuffat. Mela trid ħoddok miż-żgħar u mhux xorta żaru kbar. Mela qajli trid ftit karawet? Mari erħila miż-żufjet. Fejn qegħdin it-tija Betta? Marhom mal-parrukkier min dik? Dik antiċetta. Kif isebħu it-suntier? Bil-mortarli tal-kulur rasin ħossa qiegħda ddur u ferħu briju kullimkien sparar bħal tagħna m'hawn imkien. Bl-entużjażmu li kellhom fuqhom l-erba' titfal kollha wrew xewqa kbira biex b'xi mod jieħdu sehem fil-festa. Aħna x'nistgħu nagħmlu bdew jgħidu. Isbaħ din qaltilhom in-nanna Franzina, tistgħu tagħmlu li tridu dak kollu li jinteressakom. Tant hemm affarijiet involuti fil-festa li għandkom ħafna minn fejn tażlu. Imbagħad ħarset lejn Marija u tbissmet. Pereżempju Marija diġà qalet li tixtieq tibda ddoqq il-klarinett mal-banda. Marija tbissmet lura u għava qalet, tajjeb, imma jien ma nixtieqx nistenna sa ma nikber, nixtieq nibda nagħmel xi ħaġa minn issa waqt li għadni tifla. Marija qablet, fil-fatt jiena se naqbad immur għal-lezzjonijiet tal-klarinett minn din is-sena stess. Spjegat kif it-tagħlim tal-bandisti l-ġodda kien offrut b'xejn fil-każin u hi issa kienet kbira biżżejjed biex tibda tistudja l-mużika. U hija wkoll diġà beda jipprepara minn ċkunitu għal dak li jixtieq jagħmel meta jikber, komplet tgħid Marija. Ma dan il-kliem kulħadd ħares lejn Pawlu li kien jidher sorpriż. Missieru qallu tajba din Pawl, mela diġà taf x'tixtieq tagħmel għall-festa la tikber? Pawlu nfixel u ħares lejn oħtu, din żgur li waħda minn tagħha biex kienet ħierġa. Marija qalet, dak ixtieq jibda jarma ibih l-ikel la jikber allura diġà beda jiekol kull biċċa u bajt jew ħoddok li jara. Ma dan il-kliem kulħadd daħaq, inkluż Pawlu li kien iħobbu ċ-ċaj ta' Marija. In-nanna qaltilhom li hemm ħafna affarijiet li jistgħu jagħmlu t-tfal u li f'ċerti nħawi ikun hemm jum meta tiġi ċelebrata wkoll verżjoni ta' tfal fejn saħansitra anki jerfgħu il-vara. Kemm ħabbat tajjeb li ddeċidejna li nqattaw is-sajf kollu Malta għal Colton għax bekk se naraw il-parti kbira tal-festi. Ħasra li mhux se nagħmlu is-sena kollha hawn biex narawhom kollha qalet Ava. Ava fejni? Jirnexxilek issiba lil Ava f'dik il-geġwiġija kollha? Ara fejni Ava? X'qata tajtna, ħsibni ksirt intangibbli. U bekk tfal wasalna fit-tmiem tal-istorja tagħna. Nispera ħafna li ħadtu gost tisimgħuha. Jiena llum ser nieqaf hawn, però nerġa' niltaqa' darba oħra magħkom bi storja oħra ferm interessanti. Saħħa tfal!